Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Elm Lee, Marmite Beef, Embog u Zanetti. Jien nistaqlikom għal programm ieħor What's Cooking flimkien miegħi għal 3 riċetti għal 30 minuta u kelmuni fuq dik il-apple caramelized caramel cheesecake li għamilna l-ġimgħa l-oħra yummy. Isma' lesti biex nibdew dawn il-3 riċetti, jien għandi kollox lest, kollox preparat biex nibdew. Ħanejdilkom x'bdejt nagħmel, insomma ħanejdilkom x'sa nagħmlu. Hawnhekk kien diġà bdejt għandna torta ta' ġews u ħanservuha bil-krema tal-espresso. Dik hija l-ewwel riċetta. Iktar tard nkunu qegħdin nagħmlu tip ta' shepherd's pie chili con carne, imma minflok ross jew mashed potato fil-wiċċ, ħankunu qegħdin nagħmlu slices ta' patata imdelkin bil-butir bil-paprika u chili, riċetta verament tajba. Dik hija t-tieni riċetta u l-aħħar riċetta ħankunu qegħdin insajru cherry tomatoes ma' tagliatelle, għandna l-burrata u għandna l-pesto chicken with parmesan. Dawk huma l-3 riċetti tal-lum. Infakkarkom li ssibu riċetti fuq aceline.media, il-website uffiċjali tagħna u l-Facebook page What's Cooking with Manuel. Ħanibdew, jien hawnhekk għandi ftit basal u tewm imsajjar, okay? Bdejt insajjar meta bdejna l-programm ftit minuti qabel. Mela basal u ftit tewm. Ħanistennih jerġa' jisħon u ħanżid hawnhekk qisu 1 kilo kapuljat ta' ċanga, okay? Dan huwa l-bażi ta' dik ir-riċetta jisa shepherd's pie chili con carne, okay? Mela qabel nibdew ħanamlu hekk ara. Hawnhekk jien ħanibda it-torta tal-ġews. Kelli l-abjad ta' 4 bajdiet u tellajthom xkuma ma' 100 gramma zokkor kasta. Bdejt biha dik. Issa biex inkomplu ħanamlu hekk ara. 100 gramma caster sugar, vuol 100 marem u 100 hawnhekk. U ħanżidu l-isfra ta' 4 bajdiet li preparajt hawnhekk, mela l-abjad qiegħed hemm u l-isfra sejraw u ħantellawhom ħfief. Mela l-isfra ta' 4 bajdiet u 100 gramma zokkor, l-abjad ta' 4 bajdiet u 100 gramma zokkor. Ħanamlu hekk ara. Ħanħallhom iduru. Dawk se jiġu ċari u ħfief. Issa iċ-ċanga, il-kapuljat ta' ċanga, dak dieħel hemm. U ħanibbrawnja, ħantuh ftit kulur. Miegħu ħanżid dawn it-tomiets. Ħanġibu kuċċarina, għandna bżonn dawn kollha ara. Għandna satar, smoked paprika, chili, cumin and oregano. Mela ħanibdew nżidu wara. Oregano, naqra smoked paprika. Għalhekk għattilkom jisu bejn chili con carne u shepherd's pie jew cottage pie għax għandu dawn it-tomiet kollha. Dak huwa l-hot chili ma nitfgħux iż-żejjed. Hawnhekk għandna naqra satar u għandna naqra cumin. Cumin inħobbu jien mal-kapuljat, dak sejjer hemm. Issa, ħanżidu ftit bżar u milħ. U literally ħanħallu ħissir għal 2 minuti, okay? Ħawad kollox flimkien. U hawnhekk għandna l-bażi ta' din ir-riċetta. Ħanġibu hawnhekk fejn jaħraq iktar, ikun qed isir iktar malaj. Okay. Issa ħanżidu għandna marfa imbulġata konserva. Sal-konserva dejjem irridu insajruha. Fudri għal minuta jew 2 hemmhekk. Okay?
ħanaraw dit taħlita. Iva, ġejja ħfif, ara, tiġi sa ġelat. Naqra cream colored, tiġi ħafif, ħanurikom malaj, ara differenza. Edin tarawa, bħal meta nagħmlu l-bażi ta' xi Swiss roll jew xi Genoese sponge. Dik hija għaddejja perfetta. Issa, fadalli minuta, ħanagħmlu hekk ara, ħanżidu hawnhekk. Għandna bżonn il-ħaxix tal-friża, għandna imbit, naqra imbit dieħel hemm, nisplaxxawh biex jivvapora, naqra Worcester sauce. Bħala tomiet ħanżidu il-Marmite hawnhekk, yeast extract, dan sa jżid toma vera tajba. U ħanżidu il-ħaxix tal-friża u sa nħalluh isir għal xi 15-20 minutes ħankompli. Hawnhekk għandna t-taħlita tal-kapuljat, dik kważi lesta, issa li rridu nagħmlu llum se nagħmlu wiċċ bil-patata. Għandna l-patata hawnhekk maħsula, ħanislajsjawha, imma qabel ftit irid nagħmel hekk ara. Għandi ftit butir li sa nagħmel ħanqatta' ftit butir indewbu flimkien ma' naqra paprika and chili. U ħanużaw dit taħlita biex indelku il-patata iktar tard. Mela ftit chili u ftit smoked paprika. U dik sejra fuq in-nar hawnhekk. Issa biex nispiċċaw hawnhekk it-torta tal-walnuts. Mela, hawnhekk kellna dik it-taħlita tal-isfra tal-bajt flimkien ma' zokkor, kellna l-isfra ta' erba' bajdiet flimkien ma' 100 gramm ma' zokkor u qabel ftit ħanitfa' hawnhekk ftit vanilla. Ħanabdu dit-taħlita u nħawat il-vanilla hawnhekk magħha. Ħanżidu 350 gramma walnuts ġews imkisser ġol food processor. U fl-aħħar ħanżidu dit taħlita ta' abjad ta' bajt u 100 gramma zokkor, mela kellna 100 gramma zokkor flimkien ma' l-abjad ta' erba' bajdiet li tellajna xkuma. Hija riċetta ħafifa ħafna, bħalissa qed niffoldja intella minn fuq għal isfel. Issa din kull ma rridu nagħmlu, hawnhekk għandi landa diġà preparata bil-baking sheet fil-qiegħ, ħanitfgħu din it-taħlita u nitfgħuha ġol forn għal 30 minuta. Ħanħawwad kollox flimkien, nitfgħuha ġol forma u għal ġol forn. Hawnhekk kienet nipprepara il-patata rqiqa ħafna għal wiċċ ta' dik il-paj. Kif għadlek hija għadtilkom hija isa bejn chili con carne, cottage pie. Hija invenzjoni naqra differenti hawnhekk. Issa ħannagħmluha mhux bir-rost u lanqas bil-mashed potato imma bil-patata fil-wiċċ bil-butir tal-paprika u chili. Issa jien hawnhekk għandi t-taħlita lesta. Ħanżidu ftit korjanda. Kelli l-korjanda fil-friġ, il-kosbor, għattajt ftit għax nemmen li bħala toma jmur vera tajjeb miegħu. Ħawdu kollox flimkien. Ma dawk is-spices, il-kosbor imur tajjeb ħafna. Dan dieħelaw. Okay. Very nice. Hawnhekk għandna dak il-butir li dewwibna bit-tomiet, issa li rridu nagħmlu huwa sempliċi. Ħanaqbdu din il-patata u nippostawha fil-wiċċ. Nipprovaw nqattaw il-patata rqiqa kemm nistgħu. Sa li sa nagħmel anzi qabel
inkompli hekk, ħanaqbad ftit minn dit taħlita u nibda indellek il-patata dit taħlita ta' butir bit-tomit kollha li għandha. Inkompli. Sempliċi ħafna. Iżda din ovvjament tmur ġo l-forn u nsajruha sakemm ovvjament issir il-patata biss. Għandna bżonn insajru l-patata, ovvjament sa dak il-ħin jilħaq issir iktar il-kapuljat u hawnhekk kif qegħdin tindunaw sallabt il-slices tal-patata bil-kontra issa. U nerġgħu nkomplu. Mela ġo l-forn 200 grad Celsius basically għal xi nofsija nemmen jien ġas biex il-patata ssirilna. Kif għadilkom iktar li tkun irqiqa l-patata, iktar inqas għandha bżonn ħin ta' tissir. U qed indelkuha bil-butir bit-tomit biex tgħinha ssir kif ukoll biex ikollha naqra iktar toma. Sejrin għal ftit momenti ta' riklami niġu lura u nkomplu ir-riċetti tal-lum ibqgħu hemm. Nek preparajt kollox biex nibdew riċett oħra. Għandna il-tiġiġ mimli bil-pesto u l-crust tal-ġobon, ħan serviħ bil-burrata, cherry tomatoes roasted imsajrin ġol forn u l-tagliatelle. Hawnhekk għandi taġin ħan nitfa' naqra żejt ta' żebbuġa u nsaħħnuh ħalli jkun lest biex nibdew insajru dat-tiġiġ. Tajjeb ħafna. Mela, t-tiġiġ sempliċi ħafna, ok? Ħanabdu t-tiġiġ bżaru melħ. Ir-riċetta sa ssibu żewġ diri tiġiġ għal xi raġuni llum għandi 3 dak ifisser li għandna l-ġuħ. X'taħsbu? Mela. Hawnhekk għandi pesto. Issa, ma rridux nagħmlu contamination mill-pesto għal fuq it-tiġiġ, mela rridu nagħmlu hekk ara. Hawnhekk għandi it-tiġiġ u s-samptu minn nofs. Okay? Ħanaqbad kuċċarina u nagħmillu hekk u l-istess fuq l-oħrajn. Kif għadilkom suppost 2 imma jien qed nara li hawn 3. Issa, ħanaqbad l-istess marfa tinduna ma tfajx dil-marfa hemmhekk u ma missejtx idejha ma t-tiġiġ u mal-bot. Mela hawnhekk għandna t-tiġiġ mimli b'naqra pesto. Għalfejn qed ngħidilkom hekk minħabba raġunijiet ta' contamination ma missejtx il-kuċċerina ma t-tiġiġ u erġajt daħħalta ġol-bot. Importanti ħafna. Issa, kull ma ħanagħmel ħanibda nsajjar dat-tiġiġ fuq żewġ naħat ġottaġin nissiljawh. Hawnhekk għandna t-tiġiġ lest mela kif għadna ssajjarnieh fuq żewġ naħat, infakkarkom li għandna kif samnieh u għamilnilu il-pesto fin-nofs. Mhuwiex imsajjar ġast qegħdin nissiljawh fuq żewġ naħat. Importanti li jkollha kien naqra ta' kulur, okay? Issa. Ħankompli billi nżid naqra iktar pesto fil-wiċċ. Delku l-pesto. U ħan ispiċċaw b'ġobon fil-wiċċ. U dawn sa nkomplu nsajruhom ġol forn. Ħalli l-ġobon idub u ovvjament it-tiġiġ ikompli jsir. Minn hawn ftit minuti oħra nibdew nagħmlu it-salza bil-burrata u cherry roasted tomatoes u sa nservu dit-taħlita fil-wiċċ bħala ġobon fuq it-tiġiġ bil-pesto. Kull ma rrid nagħmel għandi dal-aġin, ħaniftaħ l-aġin, nitfgħu ġol misunjali u nsajruh u nkomplu l-programm.
Jien hawnhekk qed inkompli il-salza tal-aġin. Basically ħanamlu hekk ara l-ewwel net qabel inkomplu. Għandi dil-double cream. Irrid intellaha għal mat-torta tal-walnuts tal-ġews. Ħanitfa' double cream. Għandi su marfa icing sugar u għandi shot espresso. Ħanamlu espresso cream. Ħantellaw, okay? Kessaħt il-bowl ukoll għax jgħin biex intellaw il-krema. Mela, hawnhekk. Ħanamlu hekk, għandna pon spinaċi għal-aġin. Għandna burrata, hawnhekk għandi burrata, tafu kemm inħobb il-burrata. Illum mhux se nitfawwa sħiħa fuq il-platt, imma ħanamlu xi ħaġa differenti. Mela jien ħanuża fit-salsa. Ħanoħroġ il-burrata. Ħanqattaħħa u nuża biex nagħmel salsa għal mal-aġin. Okay. Issa li għamilt ukoll sajjart ftit cherry tomatoes, kelli l-vine tomatoes li huma dawn hawnhekk. Ftit żejt ta' żebbuġa bżar u melħ, ftit oregano ġol forn għal isu 15-20 minutes. Li sa nagħmel hekk ara. Ħanaqbad dawn u nitfaħħam hawnhekk mal-burrata u spinaċi. Ħanagħmel naqra iktar spinaċi fil-verità. Ħallejt ftit bħala decoration. Kull ma ħanagħmel ħansajjar kollox flimkien, għandi dak it-tagliatelli li għadni kif sajjart, inħallat kollox flimkien u nservi dik il-parmesan pesto chicken fil-wiċċ. U hawnhekk għandna kollox lesta llum. Ħanibdew bil-platt tal-aġin, għamilna dak il-pesto cheese chicken, għamilna l-tiġieġ bil-pesto fin-nofs u fil-wiċċ, għamilna l-crust tal-ġobon u għamilna dak l-aġin tagliatelle with roasted cherry tomato, spinach and burrata cream. Reċetta verament tajba, tomid verament tajbin flimkien. Hawnhekk għandna dik it-torta, jien sejħitilha isa cottage pie u chili jisu ma nafx. Għanna dak il-kapuljat bit-tomit ta' spices, ħwawar, kienna wkoll il-ħaxix imħallat u fil-wiċċ għamilna dak il-chili paprika sliced potatoes u vera ġew għamċu fil-wiċċ. Mela għatlek tiġi saċ cottage pie minħabba l-forma tal-kapuljat bil-ħaxix. Unbat minħabba tomit il-chili ma nafx. It's a hybrid kif jgħid il-ħabib tagħna John. Verament tajba bil-patata fil-wiċċ. U hawnhekk għandna d-dessert dak il-cake tal-ġews with a coffee espresso cream. Kora, x'taħseb? Insomma, hekk tridu riċetti issibhom fuq il-website aceline.media. Jien nerġa' nintaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla l-programm ieħor ukoll il-Facebook page What's Cooking with Manuel. Dawn ir-riċetti kollha issibuhom. Dan il-programm twassal ilkom biex xewqat tajba ta' Kokkodi, Lakeland, Novi, Tipjak, Strand Palace Agencies Limited, Lamb Brand, Benna, Camel Brand, Borges, Casanova u KitchenAid by Forest Stalls.